35 sena ilu pajjiżna kien katalista għal paċi dan meta fil-bidu Deċembru tal-1989 f'Malta iltaqgħu il-President Amerikan George W. Bush u s-Segretarju Ġenerali tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev. Il-laqa bejn iż-żewġ mexxejja tal-akbar żewġ superpotenzi kienet saret fuq bastiment ftit il-barra minn Birzebbuġa. Bosta qqisu din il-laqa bħala waħda li rat it-tmiem tal-Gwerra Bierda li kienet ilha għaddejja għal deċenji. 85 sena wara f'Malta se terġa' ssir laqa għolja internazzjonali. Dan hekk kif fl-MFCC ftaqali Malta li din is-sena għandha l-preżenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE se tilqa' 56 Ministru tal-Affarijiet Barranin. Sfortunatament f'perjodu ieħor ta' tensjonijiet kbar fid-dinja. Fil-laqa li se ssir bejn nhar il-ħamis u l-ġimgħa li ġejjin se jkun hawn fostna id-delegazzjonijiet Amerikani u Russi. Dan hekk kif Malta se jkun hawn is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov. Magħhom se jnaqdu delegazzjonijiet fost oħrajn mill-Ukrajna, il-Ġermanja, Franza, ir-Renju Unit u l-Asja ċentrali. Din il-laqgħa se titmexxa mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg li bħalissa u wkoll iċ-Chairperson in Office tal-OSCE.